Il-ħadd 13 ta' Ottubru tas-sena 2019. Ġurnata li se titqies bħala memorabbli fl-istorja tal-Kattoliċiżmu Ingliż, imma nazzarda ngħid ukoll data importanti għalina biex nirriflettu fuq kemm għandna nroddu ħajr l-Alla l-imbierek illi fil-Knisja matul is-sekli dejjem tfaċċaw persuni li kienu jemmnu fil-ħidma u fir-rwol tal-lajċi fil-Knisja permezz tal-kitba, permezz tal-kelma, permezz tas-sem u l-parteċipazzjoni dirett tagħhom fil-Knisja u fl-istrutturi f'ħdana. San Franġisk de Sal, San George Preka f'pajjiżna, bejnietom fl-ordni kronoloġiku taż-żmien il-Beatu issa dalwaqt qaddis John Henry Newman. Newman jiġi kanonizzat f'din id-data hekk partikolari tal-13 ta' Ottubru. Xi tfisser għalina il-kanonizzazzjoni ta' John Henry Newman? Dan huwa wkoll vjaġġ illi ilu li beda. Meta id-Djaknu Sullivan mill-Istati Uniti kien marit b'marda li ma kellix fejqan u ġie iddikjarat bħala mirakolosament imfejjaq, dan il-personaġġ wassal biex Newman ikun jista' jiġi ibbeatifikat. La darba l-prassi tal-Knisja Kattolika hi li biex bniedem kandidat raġel jew mara jiġu dikjarati beatu jew beata irid ikun hemm il-każ ta' miraklu. Seħħ miraklu ieħor din id-darba fil-każ kienet mara u wara l-istudju li sar anke min-naħa tal-Vatikan seta' ikompli miex il-qudiem biex ikun jista' jiġi ipproklamat qaddis. Għaliex nirrepeti din hija wkoll il-prassi tal-Knisja fil-każ ta' kanonizzazzjoni. Ħanitkellmu ftit l-ewwel mill-aspett tal-Ingilterra. Xi fisser għall-Ingilterra li John Henry Newman jiġi ikkanonizzat? L-ewwel nett l-aħħar qaddisin Ingliżi li ġew ikkanonizzati joħduna lura għall-1970 meta 110 persuna ġew proklamati qaddisin martri mill-Papa Pawlu VI u imdaħlin fil-Missal Ruman. Dan ifisser li sa minn żmien ir-Riforma Protestanta tas-seklu 16, John Henry Newman huwa l-ewwel Ingliż ikkanonizzat li mhux martri. U dan ifisser li l-Ingilterra għandha il-kontribut xtati l-Knisja Universali. Il-kontribut diġà tagħtu billi tatna lil John Henry Newman, imma John Henry Newman m'għadux magħna għaliex ġie midfun fiċ-ċimiterju ta' Rednall f'Birmingham, qrib l-oratorju tiegħu, u hemmhekk biex ngħidu hekk ingħalaq il-kapitlu tal-vjaġġ fiżiku tiegħu f'din id-dinja. Imma il-kitbiet tiegħu jinqraw u jerġgħu jinqraw kull fejn wieħed isibhom ippubblikati. Irrid ngħid li mhumiex kotba li wieħed għandu jaqbalhom jekk kien huwa beginner fit-teoloġija, anzi nazzarda ngħid li laqas hemm għalfejn tkun beginner, tista' tkun istruit sewwa fit-teoloġija u ssib l-istil u l-kontenut ta' Newman diffiċli għadma x'wieħed jixtar, imma dak huwa l-istil ta' dan l-awtur qed jikteb fl-era Vittorjana fi żmien meta kien hemm bżonn li xi ħadd jerġa' jitfa' id-dawl l-attenzjoni fuq ir-relazzjoni bejn il-Knisja Anglikana u l-Knisja tal-Bidu. Mela l-ewwel aspett huwa dan li għall-Ingilterra Newman huwa il-kontribut ewlieni inkwantu Knisja Ingliża għall Knisja Universali il għaliex bħal Newman ma kienx hemm u nazzarda ngħid iridu jgħaddu ħafna snin biex forsi jerġa' jkollna. U bħalu eżatt ma jistax ikollna minħabba li huwa jagħmel sens fiċ-ċirkustanzi ta' era li kif inħobb insemmi insomma u jagħmel ħafna sens li nerġa' nsemmi kull darba li nitkellem dwaru illi Newman ħareġ minn Ingilterra fejn il-Kattoliku kien iħossu maffeċ, kien iħossu in the second place, kien iħossu li ma jistax jitkellem b'mod liberu. Imbagħad għandna it-tieni u l-iktar aspett importanti. Newman huwa il-predikatur biex ngħidu hekk
tal-importanza tar-rwol tal-lajċi fil-Knisja. Il-Grammar of Assent, il-ktib tiegħu, skużawni, l-essej tiegħu propju dwar il-rwol tal-lajċi u kif il-Knisja għandha tirreferi għal fidi tal-faithful, tal-poplu Alla fil-Knisja. Il-famuża Letter to the Duke of Norfolk, ittra li huwa jindirizza lill-iktar aristokratiku kattoliku importanti tal-Ingilterra biex ikellmu u jgħidlu dwar x'ifisser li tkun kattoliku Ruman fl-Ingilterra ta' żmienu u nistgħu nibqgħu sejrin hekk għaliex anke l-istess poeżiji tiegħu jitfgħu dawl fuq kemm Newman kien bniedem li jrid jippromovi lill-lajċi u mingħajr ma jifridhom mill-ġerarkija juri li għandhom rwol li huwa biex ngħidu hekk God-given għalihom. Għaliex Newman kemm bħala filosofu kif ukoll bħala teologu jagħti ħafna importanza lit-tema tar-rivelazzjoni. Dak is-suġġett li aħna nsibuh diskuss ħafna fid-dokument Dei Verbum tal-Konċilju Vatikan II. Min jaqra id-Dei Verbum jinduna li Newman qiegħed x'imkien hemmhekk. Ma nafx għandix ngħid moħbi inkella bil-maqlub. Imma żgur illi Newman huwa preżenti f'dak id-dokument. U Newman ma beżax ixandar l-importanza tal-lajċi fil-Knisja f'pajjiż fejn lanqas il-ġerarkija Kattolika ma kellha standing uffiċjali aħseb wara l-lajċi. Allura wieħed japprezza l-isforz doppju tiegħu. Nek nixtieq insemmi wkoll dokument ieħor ta' Newman li għalkemm mhuwiex marbut direttament mal-lajċi, imma jiena nagħti ħafna importanza iktar u iktar issa illi Newman se jiġi magħdud jew qed ikun magħdud mal-qaddisin. Il-famuża poema tiegħu The Dream of Gerontius. Din hija waħda mix-xogħlijiet l-inqas magħrufa tiegħu. Interessanti li il-Prim Ministru Ingliż William Ewart Gladstone illi kien ikkritika bl-aħrax lil Newman meta dan qed jikteb l-apoloġija provita suwa, meta iktar anzjan fi żmien, allura forsi iktar esperjenzjat u meqjus fi kliemu, irċieva kopja ta' The Dream of Gerontius, issa ngħid x'inhi fil-qosor, kitiblu lura u qal din hija l-ikbar biċċa xogħol tal-istil tagħha sa minn żmien il-famuża Divina Kommedja ta' Dante. Issa meta għandek bniedem istruit tant bħal Gladstone, kien Prim Ministru Ingliż fi żmien ir-Reġina Vittoria, qed jikteb lil Newman li huwa Kattoliku minn huwa rivali tiegħu u qed jgħidlu b'mod ċar, qed jiktiblu b'mod dokumentat, qed jgħidlu il-biċċa xogħol tiegħek li inti ħallejtilna fil-poeżija mhux biss ma tagħmilx għajb imma hija f'kontinwità u tal-istess livell ta' Dante, tal-mod partikolari il-Purgatorju, ma ħanejt għaliex xibqa' minna ħlief li napprezzaw din il-biċċa xogħol tiegħu. Jiena ħanagħlaq billi ngħid żewġ kelmiet fuq The Dream of Gerontius li anke ittentajt b'mod amaxer ħafna li traduċija għal Malti il għaliex oġbitni. Din hija poeżija forma ta' vjaġġ. Għalhekk tixbaħ ħafna l-istil ta' Dante, m'għandix dubju li Newman kien qara l-Dante, anke forsi fl-oriġinal u rifletta fuqu. Il-kelma ġerontoloġija mill-Grieg, nsibuha anke fl-isptarijiet tagħna, tirreferi għal dik il-kategorija ta' nies illi daħlu fl-anzjanità. Mela Gerontju huwa l-bniedem anzjan, il-bniedem li jagħmel il-mixja ta' ħajtu u ħajwassala fit-tmiem. Issa, f'The Dream of Gerontius, Newman qed jimmaġina dan ir-raġel nisrani ta' fidi aktarx kattolika billi nista' nifhem, illi qed jagħmel il-vjaġġ biex ir-ruħ tiegħu tidher quddiem Alla ħalli tirċievi il-ġudizzju personali, il-ġudizzju partikolari. Imma r-ruħ hekk kif tipprova tixref il-ġewwa mill-bib tal-ġenna tintebaħ li l-bjuda tagħha mhijiex impeccabbli u allura għandha bżonn tgħaddi mill-vjaġġ tat-tisfija. X'jiġri hawnhekk? Min jedda dik ir-ruħ, anzi biex inkun eżatt, bl-għajnuna tal-Anġelu Kustodju tagħha, għax ir-rwol tal-Anġelu Kustodju joħroġ ħafna ċar f'din il-poema twila, jarraf lir-ruħ ta' Gerontius li għandha bżonn tgħaddi mit-tisfija.
U allura għandna vjaġġ sħiħ mill-mument tal-agonija ta' dan ir-raġel li qiegħed imut, is-saċerdot jamministralu s-sagramenti, isejjaħ l-għajnuna u t-talb tal-qaddisin u tal-anġli, hawnhekk ta' min anke jirrifletti ftit fuq il-mewt anke ta' kull wieħed waħda minna għax dak jagħmlilna tajjeb kif kien jgħid San George Preka li min jaf kienx anke ara hu stess lil Newman jew din il-poeżija jiena nippermetti u nagħti wisa lil din il-possibilità. Il-bniedem imut, ir-ruħ trid tidher quddiem Alla ma tistax għax ma tiflaħx tgawdi dik il-viżjoni beatifika minħabba li għada altru mhix ippreparata. Imbagħad jibda t-talb tal-komunità nisranija u tal-istess anġli u qaddisin fil-vjaġġ sabiħ sakemm ir-ruħ tasal għall-glorja eterna tagħha. Jiena nażar dan ngħid bħala bniedem li jinħobb il-Newman u nammeraħ xi ftit li The Dream of Gerontius għandha tkun il-number one bħala ktieb li wieħed jaqbad fideh jekk irid jaf il-Newman, kotb oħrajn huma tqal u nibqgħu nsibuhom tqal anke jekk nikbru fl-età il għaliex l-istil tiegħu mhuwiex daqstant ħafif. Imma The Dream of Gerontius hija għalkemm hija poema anke għal dawk li mhumiex dilettanti tal-poeżija aqrawha nissuġġerilkom il għaliex hija djarju intimu tar-ruħ ma' Alla. Hija klassik spiritwali bħal kotba oħrajn ta' qaddisin bħal San Franġisku de Sales u anke mistiċi oħrajn tal-Knisja u hija ktieb li jagħmlilna l-ġid b'mod spiritwali. Fl-aħħar mhux l-inqas insemmu wkoll li Newman kien anke prożatur, kiteb ukoll żewġ kotba wieħed jismu Kallista u l-ieħor Loss and Gain, dawn huma wkoll speċi ta' novels ukoll mhux daqstant magħrufa imma wkoll irqarbuna biex insiru nafu aktar il-Newman u nifhmu għalfejn il-Papa Franġisku jasal għal dan il-mument li fih jikkanonizza lil John Henry Newman u meta l-Knisja tikkanonizza qaddis qed tgħidilna ara qed nagħtihulkom qed nippreżentahilkom dan imitawh ixbħuh nażar dan ngħid tgħidilna wkoll siru familjari mal-istil tiegħu u apprezzaw il-fatt li dan il-bniedem għalkemm huwa magħruf l-iktar bħala bniedem intellettwali imma l-Knisja qed tagħtihulna proprju għaliex huwa bniedem illi fl-aħħar mill-aħħar huwa raj tal-irwieħ li b'kitbitu, biħsibijietu u b'tagħlimu irid biss ħaġa waħda is-salvazzjoni tar-ruħ, is-salvazzjoni holistika tal-bniedem fil-vjaġġ tiegħu lejn Alla.